Mistennija jlaħqu l-eluf il-ħsarat ikkawżati mill-maltemp qalil ta' tmiem il-ġimgħa. Rieħu xita illi kisru diversi strutturi tul il-kosta, minn Whiteline sa' San Ġiljan, minn San Pawl il-Baħar sa' Għawdex. Fost dawk l-aktar mill-quta kienu s-siddien ta' negozji li għandhom il-ħwienet jew l-istabbilimenti tagħhom qrib il-baħar. Il-mewġ qawwi ma ħafiera lil ħadd, bil-baħar ikaxkar dak kollu li sab qudiemu. Ħafna qed jgħidu li din kienet l-ar grigalata qawwija li qatt laqtet il-Gżejjer Maltin, kif spjega Kevin Patch, li hu Chief Assistant Rescue Officer tal-Protezzjoni Ċivili. Jena dal-aħħar 20 sena kienet waħda mill-kbar ħanajtek, qed tifhem issa ma nistax ngħid eżatt jekk kienet xlar waħda, ma kienet waħda mill-kbar, kienet waħda minn fejn kellna ħafna żejjed f'daqqa. Kmieni filgħodu sbaħna l-sitwazzjoni kemm xejn aktar normali, fejn it-temp kważi ma ħarbat xejn u l-iskejjel fetħu b'mod normali. Wara l-maltempata tal-ħadd inġabru ma' 70 tunnellata ta' ħmiġ mit-toroq. CBD min-naħa tagħhom kellhom mal-420 telefonata fuq siġar li tqaċtu. Kellna isu bej wieħed u ieħor kien hemm isu ma 12 l-uffiċjal inkluż id-direttur li ma waqaf xejn baqa' magħna ma nies il-ħin kollu. Kien hemm isu 25 ruħ li daħħalnihom ekstra biex jgħinu lil forza isu nikkalkula li kellna isu mal-50 ruħ kuljum u mbagħad daħħalna isu 25 ruħ oħra minn nistana biex jgħinuna. U mbagħad kellna wkoll minna użu wkoll mill-volontiera tagħna tas-CPD ġew jassistuna wkoll, kien hemm diversi NGOs fosthom Red Cross u St. John, u mbagħad kien hemm entitajiet oħra bħal l-Armata li ħdimna jitfit magħhom, il-Pulizija tal-Isptar tal-Mater Dei, kien hemm l-ELC, Cleansel, kien hemm diversi entitajiet u fosthom ma rridx ninsa nsemmi wkoll kien hemm kontratturi privati li offrew volontarjament biex jassistuna. U kif jgħidu minn sitwazzjonijiet koroħ xorta tista' toħroġ elementi pożittivi, kif għamlu grupp ta' Sirjani illi ġabru ammont ta' ħut mix-xemxija sabiex jgħadduh lill-individwi u familji fil-bżonn. Ġest li ġibet l-ammirazzjoni ta' bosta. Intant il-Parlament ikolli foka parti mis-sezzjoni ta' 2 għal dak li seħħ il-ħadd. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jgħid li f'dan il-mument spikka s-sens ta' altruiżmu kbir li jeżisti fost il-Maltin. Adrian Delija qal li pajjiżna malajr kemm jista' jkun irrid jirreaġixxi quddiem din is-sitwazzjoni. Fir-rigward tal-għajnuniet illi nistgħu nofru bħala pajjiż, insemmu wkoll il-European Structural and Investment Funds, aħna l-bieraħ il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija u nixtiequ wkoll illi naħdmu fuq livell Ewropew biex jittaffa l-impatt lil kull min ġarrab ħsarat fil-maltempata. Il-Prim Ministru semma l-Fond ta' Solidarjetà tal-Unjoni Ewropea. Il-bieraħ aħna semmejna wkoll però l-European Structural and Investment Funds 2014-2020 illi aħna minnaħa tagħna lesti li ngħinu wkoll u nofru s-support tagħna kollu lill-Gvern fuq livell nazzjonali kif ukoll permezz tal-MEPs tagħna fil-Parlament Ewropew. Fis-stqarrija, il-Partit Nazzjonalista esprima solidarjetà ma' dawk kollha li sefrew danni fuq il-proprjetà privata tagħhom mal-bdiewa li kellhom il-prodott tagħhom meqrud u serer li tkissru, ma' negozji li ġarbu ħsarat kif ukoll l-entużjasti tal-Karnival li wkoll sofrew id-danni. Kaġun tal-maltemp kellha tiġi posposta l-aħħar sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Kunsill Ġenerali li issa jiġi fit-tmiem u l-4 filgħaxija bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.